Kif ħafna minnkom tafu, jiena u Abigail dwar 3 xhur ilu kellna l-ewwel tarbija tagħna. U nista' ngħid li minn dakinhar ħajjitna nqalbet totalment ta' taħt fuq. Ir-rutina nbidlet totalment, botil wieħed f'wieħed, neppi waħda f'waħda, ħin ta' ħruġ ħafna iktar limitat. X'kien il-pastor bdejt nisimgħu jgħid x'inhu l-ewwel ħaġa li jisimgħu widnejk fil-għodu moħħi klikjat werżieqa ta' żejt. Ħaġa li tara fil-għodu moħħi mar jiddejħu saqaħi ferfru biex xi ħadd jerfgħu fil-għodu u jtieħ il-botil. Hekk waqt li kont ikun id-dar f'munti bħal dan faċli li taqa' ċertu monotonija. U kont qed naqra artiklu hekk li ġarni nirrifletti ftit li beda jgħid ukoll li l-affarijiet li tagħmel b'rutina l-ħin kollu qed jiġi żmien ukoll li daw xi darba jispiċċaw. U tirrifletti vera qed xi darba jien lil żekk ħantih l-aħħar botil, xi darba nibdillu l-aħħar nepi. U qed jiġi żmien li ngħid nimmissja dak iż-żmien li forsi issa qed narhom rutina. U din l-istess ħaġa assoċjajta wkoll mar-rutina li kull nhar ta' ħadd niġu hawnhekk niltaqgħu flimkien, nisimgħu l-priedka, nagħmlu l-ikla flimkien tal-Ewkaristija. Hekk u kemm ħaġa sabiħa wkoll li nżommu dal-entużjażmu f'kull ħaġa li nagħmlu bil-fer, ma narawix bħala rutina. Il-ġimgħa l-oħra għadna kif iċċelebrajna flimkien it-tluq ta' Anwar minn Mana li wara 3 snin flimkien magħna kienet ġiet l-aħħar ġurnata fejn ċelebrajna flimkien u qsamna l-kejk miegħu. Ma nafux meta tkun dik il-ġurnata li għandna l-aħħar darba ħaniġu hawn. Mhijiex ir-raġuni ewlenija biex napprezzaw il-fatt li naqsmu din it-tifkira flimkien, però xorta waħda tajjeb li nżommu dan l-entużjażmu fl-affarijiet li nagħmlu spiss. Salm 63 fil-bidu jgħidilna hekk. O Alla, inti Alla tiegħi mis-sebħ infittxek jien, ruħi għaċċana għalik, laħmi imxenna għalik, fart niexfa u maħruqa fejn m'hemmx ilma. Għalhekk ġejt narak fis-santwarju biex nara s-seta u l-glorja tiegħek. Hekk ejja napprezzaw dal-mument li ħanamlu flimkien li għalkemm nagħmlu spiss, hekk ejja nitfgħu l-ħsieb tagħna f'sens qawwi ta' ringrazzjament u apprezzament għal dak li jagħmel Ġesu għalina fuq is-salib. Amen.